F'dawn l-aħħar xhur il-Malta Industrial Parks kellha għexieren tal-laqgħat ma' dawk li għandhom binja fil-villaġġ tal-Artigjanat f'Qali. F'Diċembru ġie ppubblikat il-kuntratt tal-iżvilupp biex il-post jieħu nnifs ġdid illi jistħoqlu. Joshua Zammit spjega kif il-Malta Industrial Parks ħeġġet lil kull min jopera biex jikkomunika l-intenzjoni tiegħu waqt li semat dak li kellhom xi jgħidu. Il-proġett tant kien ilu mwiet minn amministrazzjoni preċedenti li kien hemm ħafna xettiċiżmu. Fil-fatt kellna ħafna diskussjonijiet ma' nies differenti fejn jgħidulna imma vera se tagħmluh imma ċerti li se tibdew. Din l-inċertezza kienet waħda mill-affarijiet li l-Malta Industrial Parks kellha tindirizza. Kellna mill-inqas xi 80 laqgħa ma' nies individwali fejn wieħed tkellimna fehmnihom dak li għandna f'moħħna, smajna x'inhuma l-ilmenti tagħhom. ċertu regoli kkaġunaw tħassib bħal li kull oġġett li jinbih għandu jkun magħmul f'pajjiżna u awtentiku. Zammit qal li filwaqt li saru ċertu emendi fejn verament kienu bżonn jużi oġġetti minn barra tlestija ta' xi prodott, kien hemm ukoll każijiet ta' abbuż. Imma jekk imbagħad b'mod sfaċċat inti qed tgħidilna li qed tipproduċi xi ħaġa ħalli ma nsemmix x'inhi partikolari u dik il-ħaġa inti ġġibha minn barra u tpoġġila fuq made in Malta, allura dik mhix xi ħaġa tajba. Staqsejna x'inhi l-viżjoni li dwarha tfassal il-kuntratt u kemm kbira d-diskrepanza bejn l-istat li fih tħalla ta' Qali u din il-viżjoni. Il-postijiet għandhom jridu jkunu jirriflettu scape ta' villaġġ tradizzjonali Malti. Mela allura d-differenzi hija relattivament kbira. Staqsejna kemm resqu għall-kuntratt s'issa minn dawk li diġà joperaw f'Qali. Mela ara bħalissa kuntratti hemm xi 62, hemm iktar minn 60. Li firmajna il-kuntratt magħhom, issa niftakru l-kuntratt ħareġ fl-aħħar ta' Diċembru tas-sena l-oħra tajjeb. Li firmajna l-kuntratt magħhom hemm xi terz, ġifieri xi 1/3. U għandna ppjanati numru ta' signings oħrajn over the next few months, ġifieri fis-sens bejn Frar u Marzu. Il-villaġġ għandu jattira kemm turisti kif ukoll familji Maltin. Għalhekk se jkun hemm żona tfal, żoni fejn tista' tixtri l-ikel u tqatta' ftit ħin liberu. L-għanu li jinħoloq punt ta' referenza fejn jiġi ċelebrat dak kollu Malti. Ma rridux narawh biss bħala proġett illi se jerġa' jibni l-villaġġ ta' Qali. Imma huwa proġett illi se jerġa' jibni l-artiġjanat ġewwa Malta.